Jena jisni sfrattajt naqra minn dak iż-żmien meta kelli mbagħad it-taħwit tal-ġenituri tiegħi. Tifhem minn hemm jisni bdejt sejjer naqra. Bdejt tisvija. Ġifieri qabel ma kellek dak l-episodju li mbagħad ħanetkellmu dwaru biex l-ambjent tal-familja kif kien? Le jiena kelli childhood tal-bliħ. Kelli ommi l-aqwa mother tad-dinja, ġifieri nemmen li ċerta affarijiet li meta kont żgħir għadni nġorhom sal-lum. Imma x'kien jagħmel l-aqwahom tad-dinja? L-ikel, sense of humor u il-comfort li kienet it-tinja, tifhem? Għax jiena meta kelli 10 kien telaqni missieri. Allura meta kien telaq missieri jisni ma tantx tajt każ. Taf kif għax jiena missieri li temet ħares f'għajnejja qalli isma' jiena mhux ħankellmek iktar, daqshekk. Taf kif jiena kelli 10 għaż bdejt niġġenera x'inhu jiġri. Taf kif li temet ħares f'għajnejja qalli isma' offendini fil-fatt mhux ħanajda fil-podcast. Offendik għalfej li ma raġuni speċa. Ma nafx, kien ħares fajnejja niftakara ċara jisaġrat il-bira, tifhem? Ħares fajnejja għalli isma' kemm għandek, you know? Għalli jiena mhux ħankellmek iżjed daqshekk. Għalli li mhux ħatarani iżjed bajnejk. Għalli għax qed ngħidlek. Jiena okej. Ma inti kont b'xi mod inqastu l-missierek? Le. Dej argumentaw u ommi niftakar. Ma kien ħafna taħwit għax missieri kien ma roħraż. Jena kont jisni sigriet, tifhem, allura tużabit. Kont sigriet għal min? Għal-familja tiegħu. Jena minnaħa ta' missier qatt ma tajt maħat. Jena għandi ħuti, oħti, qatt ma kellimthom, tzijiet, nanniet, ħadd ma kellimthom. Jena kont sigriet għal żmien twil. Probably wara li jaraw dil-podcast jkun hawn nismi jgħidlek ara sta. Ara estra dak huwa ħija? Jista' jkun. ħafna nies ġajafu ta' ġifieri, imma taf kif? So, ġifieri missierek ta' 10 ħares fajnejk u għallek isma' għallek jiena mhux se nkellmek iktar. Sa dak il-punt, ir-relazzjoni tiegħek ma' missierek kif kienet? Ifhem, kienet dejjem xejdi. Eżempju meta konna nintaqgħu jien ommi missieri konna nintaqgħu ġo flet il-bot, konna morru dejjem Għawdex. Mela dak iż-żmien ma kontx ninduna, konna noħodha bħala l-allu ħammorru Għawdex. Imma aktar ma bdejt nikber bdejt ninduna li I was a secret. It was a secret relationship. Jina konti fil-ġejt bizbal, tifhem? Ġviri, ħana li għed nifhem sew. Ġviri, missierek kien mizzewweċ u kellu familja. Eżatt. U kellu affair mal-mami. Eżatt. U ġejt jina bizbal. U inti kont il-wilt ta' dik il-love affair. Eżatt. Pero safrattant, missierek xorta kien għaqdu ma' dik il-familja, ġviri. Xorta missierek dik il-familja. U għalek f'punt minnom spiex ta' id-deċida li. Naħseb jew kien hemm xi ġrida bejniethom bejhom jew missieri ma naf jew edditu b'xi ħaġa li tikxfu jew hekk ma nafx. M'għandix idea, tifhem? Ma ġas kien ħares fajnejja qal isma' li mhux ħankellmek iżjed. Però tant kemm kont inħobb il-ommi, tant kemm kont close mommi li ngħidlu okej għamel int. U qatt ma kellimni, ġifieri għaddew 22 years. U kemm kont tara frekwentament sa dak il-punt? 3 darbit fil-ġimgħa 4. Imma mhux dejjem Għawdex qed nassumi. Kważi dejjem. Dejjem Għawdex u dejjem postijiet naqa' xejdi hekk. Jew il-Jubilee fejn jkun magħluq fejn ma jarak ħadd, jew xi restorant fejn jkun. Imma dak iż-żmien ma kontx għandi ninduna, tifhem? Jew sinema. Postijiet fejn ma sax jgħaddu n-nies, rajt il-dak taf kif. Mela tlaqna.